Nilqaqom iżist telespettaturi ta' Net Television għal edizzjoni oħra tal-programm Spotlight. Spotlight illum kemm xejn differenti għax illum live l-ewwel darba. L-ewwel darba li qed nesperimentaw bil-live. U biex nagħmel dan ġibt ħabib antik ex konna l-iskola flimkien minna 10 snin. Naħseb minna naqra l-iktar. Għandi l-Karil Akwilina, id-deputat Karil Akwilina. Karil, l-lejl it-tajjeb. Jiri, kollu l-tespettaturi kollu. Ġimgħa, ħanidħol mill-ewwel għad-diskussjoni. Ġimgħa, jew aħjar l-ewwel jumej, ta' din il-ġimgħa li kienu karatterizzati minn avvenimenti kbar li ġraw fil-qorti, avvenimenti li qatt ma rajna bħalhom qabel. Avvenimenti però li ħadu format differenti bil-mod ta' kif ġraw l-affarijiet il-bieraħ u ġraw l-affarijiet illum. Però għal benefiċċju tat-telespettaturi forsi b'mod konċis kif wasalna biex ikollna dawn in-nies kollha inkluż l-eks Prim Ministru Joseph Muscat illi jitresqu l-qorti, Karil. Wasalna għaliex ġara dak li suppost jiġri f'kull demokrazija, ġifieri li jekk ikollok nies illi hemm suspetti dwarhom li jagħmlu ċertu affarijiet, ċertu reati, ċertu reati kriminali seri. Se posti kollok l-istituzzjonijiet li jaħdmu u n-nies jiffaċċaw il-ġustizzja. Int minn int, issa kintix Prim Ministru, jekk intix Clark taħdem f'dipartiment li tagħmel xi ħaġa illegali, inti l-ġustizzja suppost tilħek. Issa il-problema li għandna fil-pajjiż hija li dan ma seħħax kellna kummissar tal-Pulizija u Avukat Ġenerali qed jagħmlu xogħolhom. Anzi, da seħħ minkejja l-Avukat Ġenerali u l-Kummissar tal-Pulizija. U seħħ għaliex l-ewwel Irridu ngħidu li din istorja tal-isptarijiet mill-ewwel kien hemm suspetti kbar dwarha ġifiera niftakar ma tiftakar inti u jiftakar kulħadd. Illi meta ħarġet l-aħbar, mill-ewwel ħadd bidej jisaqsi ma dawn min huma. Ekku. Ġifieri ta' kulur argumenti kbar, jien niftakar pereżempju. Fi żmien meta Simon Busuttil kien kap tal-partit. Mill-ewwel kien hemm pereżempju Chris Fenn kien ma jagħmel press conference ma ramtu muluri. Meta kulħadd bidej jisaqsi ma da ramtu muluri, x'esperjenza esperjenza għandu. Fil-medicina, fil-isptarijiet, fil-kliniks dal-affarijiet. Kien hemm anke kważi biex jiddiħab kien jgħidlu ma da xi darba kellu xi klinika għalmenu taħt it-tara ċid-dar x'imkien kien hemm dal-argumenti qed isir u plus li kien hemm dak iż-żmien ukoll allegazzjonijiet serji fi konfront tiegħu li dak kien ifroda lin-nies, li kien fallut, li kien jagħti jagħti għal ħadd ieħor, li kien qed jidher ħadd ieħor. Kien hemm ħafna minn dawn l-affarijiet. Issa mbagħad li kif żviluppat l-istorja kienet li l-gvern beda dejjem ħassoltu ma jagħmel jaħbi. Affarijiet, tantu hekk li kien hemm anke imbuttatura kbira biex jiġi pubblikat il-kuntratt, u meta ġie pubblikat il-kuntratt ħafna minnu kien imħassar dal-kuntratt, u allura ma setax isir l-analiżi tajba ta' xi tfisser dil-deal għall-pajjiż. Nsewx ukoll illi anke kellek il-ħaddiema tal-isptarijiet li kienu qed jeġġezzjonaw tru l-unions tagħhom għal dal-kuntratt. Ma kienx hemm ftehim magħhom niftakar it-tobba joġġezzjonaw bil-kbir, l-UHM toġġezzjona bil-kbir, l-UHM saħħa tista' spiċċat kawża fuq hekk u l-UHM kienet ukoll bħal Partit Nazzjonali tista' talbet investigazzjoni tal-NGO. Jiġifieri is-suspetti dwar dil-deal mill-ewwel kienu kbar u mill-ewwel kienu evidenti għal kulħadd. Għadi kif semmejt l-NGO. Naħseb taf kif jien fil-programm naqbis minn ħaġa l-oħra. L-semmejt l-NGO għan semmi xaġa. L-lum jina għamil il-riċerka biex nkun fuq il-program iktar kmini. Sib ta' artiklu relatat ma' talba ta' Chris Fern fl-2016 biex l-NGO tinvestiga dan id-deal. Issa Chris Fern qed isostni numru ta' pożizzjoni, qed isostni li hu m'għandux x'jaqsam ma kienx involut fid-decision making. Però aħna jiena int nafu tista' tkun ħati by commission għax ħadd azzjoni. Però tista' tkun ħati wkoll by omission jekk ma tieħux azzjoni u taf xi ħaġa. Għalija fatt li talab dan l-audit minħa tal-NGO fl-2016. Ma taħseb ma kellux xamma li hemm xi ħaġa stramba kellu. Jiena konvint illi Chris Fern kellu xamma illi hemm xi affarijiet mhux biss kellu xamma imma kien involut. Misa tajt involut, flim level, kari. Għajn ibdu minna me. Għax kan ma jibsa, involut. Għajn naraw kif. Chris Fern spiċċa involut fil-qasam ta' s-saxħa. Ok. Aħna li kuħat jiftakar l-incident illi kienem il-ministru dak iż-żmien Gosfi Farrugia. Illi dan fuq l-iskuża li dan intramar tinda barra l-isptar mater dej biex il-servi ta'
l-arterja fej jintlaqgħu il-pazjenti, ta' spiċċat keċċa minn ministru. Għadux nisewa, saret il-famuża li xafel li kienet saret il-Girgenti, Godfrey Farrugia kellu spiċċa tneħħa minn ministru, sar whip tal-grupp parlamentari tal-Partit Laburista, u minn floku sar Conrad Mizzi, ministru tas-saħħa u Chris Fearne, segretarju parlamentari. Chris Fearne, ilu da snin kollha, ġifieri mhux qed ngħidu l-aħħar ftit snin, ilu mill-2016 involut f'dan il-proġett kollu. Issa, kif jista' jkolli hu segretarju parlamentari responsabbli mis-saħħa? U ma kienx jaf dawn l-affarijiet. Kien jaf żgur. U fl-inkjesta infatti joħroġ ukoll illi kien hemm numru tal-aqqart li hu kien involut fihom u li kien qed jattendi għalihom. Paċix. Kien hemm pereżempju hemm items ta' eżempju laqgħat ma' Chief of Staff, Chris Fearne preżenti, pereżempju, u dak kien jaf xi tiġri, ma jistax ikun ma kienx jaf xi tiġri. Issa, jiena naħseb illi li ġara kien illi hu għażel illi jisu iħalli l-affarijiet għaddejjin. Jisu dak kien proġett li qed joħsiebu Conrad Mizzi. Conrad Mizzi dak iż-żmien għalkemm kien kompetitur tiegħu fid-distrett, però kien jisu senior tiegħu għaliex kien l-star candidate li ġibin imkien, kien fdat ħafna minn Joseph Muscato minn Kish Kembri, kien parti minn dat trio li ġifurma. Kien parti minn l-establishment tal-Labor. Kien l-establishment tal-Labor, mhux hekk, l-establishment il-ġdid tal-Labor f'Kastilja. U dan naħseb illi jilek jiena ma nidħolx fiha naf jagħmlu t-taħbida tagħhom u daqshekk. U hemm in-nuqqas ta' Chris Fearne. Chris Fearne kellu kull opportunità, mhux darba, miljun darba kellu opportunità. Għalhekk jiena jiddispjaċini li hu ma kienx kapaċi jgħid isma' jiena diema naqbix magħha u nixtieq li tieqaf. Diba mhilix. Ħalli nagħmilek mistoqsija oħra. Tajt Chris Fearne biex nużaw hawn mal-qaw dak li jgħidu bil-Malti ta' il-ħabel biex jitgħallaq bih. Ma naħsibx ta' il-ħabel biex jitgħallaq bih, u naħseb u naħseb u hemm li qatt musa tasal dis-sitwazzjoni li ddur fuqu. Però kien inġenwu ħafna meta ħaseb hekk, jiġifieri jiena kull darba sajn ilha fil-Parlament mill-2017. Jiġifieri kemm ilha għaddej din kwistjoni dejjem kont fil-Parlament. Kull sena meta jiġi l-budget, dejjem kien ikun hemm din kwistjoni fuq il-budget tal-Vajtis, era rakolta dejjem biżness ħaġa. Kull sena meta jiġi l-budget, jiena u Adrian Delija mpoġġu ħdej xulxin. U ma nagħtu każ xejn ħlief li naqbdu l-estimi finanzjarji tal-gvern. Infittxu l-items li għandhom ċas ma' Vitals, ma' Scaring Rex, St. Luke's dal-affarijiet, u namlu l-kalkolu kemm żdied minn sena l-ara. Tantu hekk li kellna Excel sheet kull sena naġġornaw ngħidu żdied daqshekk miljuni. Għalfejn żdiedu daqshekk miljuni jekk m'hemm xi qed jiġri iktar aħjar fl-istarijiet biex qed isirlek ta' investiment. Jiġifieri dik kienet ħaġa li baqgħet għaddejja u kull sena ngħidulhom isma' imma ma jidhrilkom x'intom qed tagħmlu dal-flus u ma jsir xejn mhux ġustifikat. Almenu intervjenu biex taraw li dak li obbligaw ruhom li jagħmlu daw is-suppost investituri jagħmluh. U dik ma kienx qed tiġi għalhekk imbagħad kiber is-suspett iktar meta bdew għaddej ċertu ammont ta' snin. Chris Fearne tkellimna fuq il-lejla sakemm tan-noner kienu għadhom fil-qorti. Chris Fearne, Edward Cicluna u nies oħrajn. Edward Cicluna. Illum dal-għodu ma nafx segwejċ, naħseb segwejċ, żgur. Però il-mod kif l-għonet t-prova jizgħiċċa mid-daħla tal-ġemp, minn wara l-istatwa ta' Guido biex niftehmu, Guido De Marco. Però f'daqqa waħda isu something snapped. Waqaf dar u ddeċida li jitkellem għal-ġurnalisti. Imma risposta li ta'. Kienet l-għar waħda possibbli. Thank you. L-għar waħda possibbli għaliex. Fil-pożizzjoni tiegħu, l-għamil dana mhux persuna li għadu jibda fil-politika jew jibda fil-ħajja pubblika, dan għandu 77 sena, kien deputat tal-Partit Laburista, okkupa kien diversi karigi fil-pajjiż. Kien hemm żmien kien anke fdat minn Gvern Nazzjonalista, ġbir jgħidu ngħidu wkoll. Imma dan għandu ċertu kien hemm żmien fl-MFSA jew hekk, kien kellu ċertu rwoli wkoll. Jiġifieri da mhux xi bniedem li ma jafx x'inhuma l-fatti tal-ħajja ħanpoġġiha hekk jew ma jafx affarijiet kif isiru, jaf żgur. Allura, il-moment li huwet jgħid, isma' jiena l-ebda gvern, l-ebda pożizzjoni, l-ebda NGO, l-ebda soċjetà ċivili, ħadd ma jista' jindaħal li jekk nirriżenjax jew le, qed ikun żleali ħafna lejn l-ġurament li sa' taħħa fil-kariga ta' gvernatur tal-Bank Ċentrali. Huwa minnu, huwa minn leali. Ħani nispjega li kalfi, għax huwa minnu li l-liġi tagħna tgħid il-att dwar il-Bank Ċentrali li hu jista' jitneħħa jekk ma jkunx għadu kapaċi ġbiri jkun fiżikament ma jiflaħx. Jew inkella għax ikun instabħati ta' xi ħaġa huwa minnu. Però dak huwa dak li tirrikjedi liġi fl-estrem tagħha.
jekk inti tiġi f'sitwazzjoni fejn tagħmel ċertu affarijiet jew tispiċċa f'ċertu sitwazzjoni illi ma tistax tibqa' b'mod prudenti u b'mod responsabbli taqdi d-dmir tiegħek, tittiġi minnek illi twarrab kull karga m'għadux għalfejn ikun hemm l-gvern, l-oppożizzjoni, l-ebda NGO li tgħidlek dan. Jiena nippretendi minn għandu illi dik id-deċiżjoni u jaraf joħodha. Sissa qed juri illi ma mhux kapaċi joħodha. U rittajt illi dil kwistjoni kienet għamet mhux issa jiena qiegħed fil-kumitat tal-Parlament li nagħmlu l-ħatrit pubbliċi, nagħmlu l-grilling. U jsiru l-mistoqsijiet bil-miktub u kont għamiltlu dil-mistoqsijiet, kont għamiltlu kif taħseb li hi aċċettabbli n-nomina tiegħek jekk inti hemm inkjesta pendenti fil-konfront tiegħek. U dak iż-żmien wieġeb u qal li l-inkjesta tista' tibda hekk qisu anke fuq allegazzjoni sempliċi, m'hemm bżonn ta' provi, jiena mhux akkużat b'xejn. Issa illum akkużat u minn flok tiegħu rapet ikompli jigranfa mas-siġġu tal-poter. Jiena naħseb illi Edward Cecluhet jirrealizza illi mhu qed jagħmel l-ebda ġid il-pajjiż li jibqa' fil-kariga ta' gvernatur tal-Bank Ċentrali u li l-Bank Ċentrali m'għandux ikun immexxi minn xi ħadd li illum ħela ġurnata l-qorti akkużat baffarijiet se jiġifieri illum il-Bank Ċentrali kien mingħajr mingħajr tmexxija. Ma nafx naħsibx li għandu li jaqbu jagħmel li jrid. Għanna minnlek mistoqsija, għammur naqra un-barressa. Karil, inti, ġi għadi kif semmejt li l-att dwar il-Bank Ċentrali, ek, kwotajtili, bla diffikulta ta' xej, l-inkwestja tal-vitals ta' fablamment, il-numru ta' proċeduri oħrajn illi inti involut fijom, għax inti kważi kważi najt il-witch tal-partit fuq ħafna minn dawn li xus, Karil. Kif tlaħħaq? Laħħaq għaliex nagħmel effert illi inkun kemm jista' jkun preżenti, jiena qrid nammetti illi l-ħidma parlamentari togħġobni immens involvi ruħi ħafna fil-ħidma parlamentari. Naturalment niddedika ammont ta' ħin li naqra u nsegwi dak kollu li jkun qed jiġri. Nieħu ħsieb nistudja anke dak li jkun qed jiġi diskuss fil-Parlament, nidħol f'ċertu dettall u nieħu gost nagħmel dan it-tip ta' xogħol. Naturalment tfisser li ma nagħmilx affarijiet oħra ta' ġifieri. U ġifieri ħina li kien nifsek ma jkollokx. Ma diex ħina minn diex ħina li nsib ħin għall-familja dakha nibqa' nagħmilha dejjem, ġifieri nibqa' niddedika ċertu ammont ta' ħin għall-familja u nkun preżenti ħafna jiena fil-ħajja ta' tfal tiegħi u mal-mara, però naturalment tifisser li ma nistax naħli ħin, ġifieri fil-weekend naħdem normali, ġifieri sa li ġurnata tax-xogħol normali. L-ironija hi li ħafna drabi jgħidulek il-mod kif tkun meta tkun għadek żgħir jirrifletti wkoll forsi kif ħa tkun. Jiena niftakrek l-università ma kellekx kwiet SDM, KSU elezzjonijiet, MZPN. Kemm tawk fundament, pedament biex inti tkun ippreparat għal l-isfidi li qed naraw illum? Ħafna. Ara jiena is-snin li għamilt fl-SDM. Naħseb kienu l-iktar SDM, nispjegaw, studenti demokratiċi Maltin. Demokratiċi Maltin. Dak iż-żmien kien naħseb fundamentali li wellet għaliex dak iż-żmien kien SARS Force, il-grupp ta' studenti li konna flimkien. Illi mhux biss nagħmlu l-affarijiet normali li tagħmel kull għada, imma jkun hemm ċertu formazzjoni. Ġifieri niftakarni fis-sajf immorru nħabtu l-Father Peter biex noqogħdu Father Peter sena xi nogħlot li torbuh li nagħmlu sieħ dejh nitkellmu miegħu. U ngħidulu għan hemm dil-kwistjoni x'naħsbu fuqha. U x'naħsbu li ngħidulu x'naħsbu li nagħmlu hekk u jgħidilna. Jiġifieri konna nfittxu pereżempju li nitkellmu ma' ċertu politiċi pereżempju wieħed minnhom kien Tonio Borg mistieden kien persuna li morru ta' spissa. Jien niftakar kom torganizzaw għalina li konna żgħar inti kont sena jew sentej quddiem l-università. Naħseb sena qabli. Sena qabli. Kont torganizzaw il-livings tal-SDM, wieħed fis-sajf, wieħed fix-xitwa. Niftakar kien hemm saħan sista tħaltu fid-dettall ta' kif iridu nilbsu. Fuq television, kienet formazzjoni politika partikolari. Konna grupp ta' nies, li konna affukati ħafna b'dażi. Tieni fl-SDM tallimna wkoll ħafna kif tikkampanja. Dak iż-żmien l-SDM kienet tieħed deċiżjoni li nerġgħu nibdew nikkontestaw b'mod serju ħafna l-elezzjonijiet kemm tal-Junior College u kemm tal-KSU. U konna grupp żgħar ta' nies li konna nieħdu ħsieb norganizzaw il-kampanji. U rittajt illi ħafna minna ma kienux intenzjonati li jkunu fil-KSU, pereżempju jiena qatt ma kont fil-KSU, kont niddedika il-ħin tiegħi li norganizza l-kampanji tal-SDM u hemmhekk titgħallem tikkampanja ta' tara x'huma l-issues, tara kif ha tkellem in-nies, tikkonvinċihom li jmorru jivvotaw u ma kienx faċli għax l-apatija fost studenti kien ġabbiet.
imma kien jirmexxina nikkonvinċu eluf ta' studenti li jkollu jivvotaw f'elezzjonijiet u nġibu riżultati tajbin ħafna ġej niftakar l-elezzjonijiet darba kien hemm Karl Gudek kien ikkontesta. 75% kienu ikunu rebħiet kbar, ikunu ta' soddisfazzjon kbir. Mmorru lura għal dak li qed jiġri fil-qrati. Il-qrati sa fejna fien għadna ma rċevejni x'update għadhom għaddejjin. Hemm ħafna isu tfettija bħalissa Karin. Iva, fuq dak li ġara llum, fuq il-charge sheet, fuq jekk il-pulizija kien hemm bżonn rapport tal-pulizija. Li dawn huma l-bieraħ kellek il-Joseph Muscati jitkellem fuq gagging order li sa fejna fien. Aktar kmieni, Jason Azzoppar dispiega b'mod tajjeb waqt net live ma' Robert Cremona u lanse semmi Robert insellem lilu, insellem lit-tim kollu, il-ġurnalisti, il-tekniċi, il-crew illi għamlu jumej biex prezentajna programm u prodott kif suppost. Pero meta tara da tfetti dawn u najt, kważi najt, illi qed issir apposta biex tħawat l-imħuħ. L-imħuħ ta' dawk in-nies li mhux bħalek u bħalek jafu kif timxi din il-proċedura. Ara, jiena nifhem illi għal ċirkostanzi ta' pajjiżna din hija xi ħaġa ġdida. Ġifieri normalment ma jkollniex akkużi li jkun hemm naġġieru akkużati, xi ħaġa rari immens. U allura hemm ċertu affarijiet li mhumiex faċli. Ibda biex anka l-loġistika tagħha, din qed tissens loġistika. Fis-sens li aħna l-awli tagħna mhumiex attrezzati biex jilqgħu. Tnaxi l-akkuza d-daqqa. Aħna m'għandniex awla bunker bħal Palermo. 25 avukat, aħna speċjalment fis-sitwazzjoni fejn jien bħal avukat ma nistax immur insegwi l-kawża li għaddejja. Jien qed għalodu provajt immur nara l-kawża issir. Għax dejjem hekk nagħmlu nies imorru għandhom dritt jitlu f'awla jsegwu l-każijiet li kont qed jinstema'. Ma stajx nidħol, ma nafx ma kontx hemm qed nara jien persunijiet insegwi mill-mezzi tax-xandir. Allura hemm aspetti ta' loġistika li huma diffiċli, naturalment il-maġistrati huma ippreparati ħafna biex jagħmlu l-każijiet, però jibda l-punt li inti għandek ammont kbir ta' nies li qegħdin jipparteċipaw u li kollha jridin jagħtaw l-opportunità li jipparteċipaw f'dan il-proċess. Issa, hawn għandna sitwazzjoni fejn għandna l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali bil-prosekuturi tiegħu illi qegħdin jippreżentaw l-inkjesta, ħajjibdew jippreżentaw il-provi. Hemm il-formalitajiet li jridu jsiru fil-bidu, ġifieri li jsir il-qari tal-akkużi, jsir l-eżami tal-akkużati, ġifieri jgħidu d-dettalji tagħhom u jwieġbu jekk hux ħatja jew mhux ħatja, u mbagħad tibdew itellgħu x-xhieda. Illum il-seduta li ġrat illum u anke l-bieraħ, dal-proċess ħa numru ta' sigħat. Illum ħa iktar mill-bieraħ. Illum ġara llum, x'inhi differenza? Illum għandek qatt ta' avukati li qegħdin jqajmu ħafna kwistjonijiet dwar, per eżempju, kien hemm korrezzjoni fil-charge sheet. Għalhekk issa dejt tiġri komuni ħafna, mhux xi ħaġa li ma tiġri qatt, kemm il-darba jkollna persuna akkużat il-qorti, ikun hemm xi bidla fil-akkuża li ssirilhom. U jiena taw dak il-ħin il-bidla u l-avukat jgħid ejja mexxu, ħanna n-nies ħan isimgħu u mbagħad tiddeċidi l-qorti. Jidher li l-avukati qed joqgħod ifettqu għaliex kumpanija li kienet akkużata u tneħħiet minn discharge sheet daw bdew jippretendu li jerġgħu jiġu notifikati mill-ġdid kważi jkun hemm appuntament ieħor għal seduta oħra. Bla sens, jekk inti tneħħa xi ħadd u m'għadux akkużat, inti tipproċedi mhux toqgħod tarġa' tfettaq fuq dan l-affarijiet. Issa jiena nifhem li jista' jkun hemm strateġija u wara dakollu illi wieħed itawwal, wieħed jipprovja l-argumenti fuq ċertu affarijiet, per eżempju jekk l-akkużati għandhom xi dritt meta jiexed xi ħadd ippretendew per eżempju l-akkużati. Li meta l-Avukat Ġenerali il-prosekutur li qed jagħmel il-każ jaqra l-akkużi, qed jippretendu illi wara li jaqra l-akkużi jagħmlulu kontroeżami u saqsuh il-mistoqsijiet. Da mhux l-istadju ta' hekk, da jaf anke l-iktar student. Prinċipjant fil-kors tal-liġi f'dak il-ħin. Żgur li daw l-avukati bl-esperjenza kollha jafu għadi. Iva meta għax qed jagħmlu xogħolhom u qegħdin jippruvaw isibu affarijiet ma xi xi. Issa jiena naħseb illi dina l-tattika tista' servi għallum għall-ewwel seduta, però eventwalment din it-tattika se tfalli. Xi mument kulħadd ħajkun interessat li jkun jaf il-provi x'inhuma. U allura anke l-akkużati ma jaqblilhomx li jibqgħu jtawlu dal-proċess. Il-prosekuzzjoni qed tingħata l-opportunità li tippreżenta l-provi tagħha. Tispjega lill-maġistrat immanka lill-pubbliku għax dan huwa proċess pubbliku. Aħna ma jeżistux proċessi sigreti bil-magħluf fil-pajjiż. Dan huwa xi ħaġa li tissir fil-pubbliku, kulħadd għandu dritt isegwi u jagħmel il-ġudizzju tiegħu. Fimtek.
pero jekku pubbliku, għalfejn ma tħallewx il-cameras fl-awla? Mill-cameras fl-awla ma jitħallew qatt, jiġifieri hemm regoli. Imma naturalment hemm il-medja li tirrapporta u għallum għandna diversi servizzi tal-medja li jirrapportaw b'mod anke live. M'għandniex it-tradizzjoni f'Malta li jkollna l-kamera iktar lili. Nixtieq li xi darba naslu wkoll jkollna l-kamera speċi. Anke l-ewwel ħames minuti. Pereżempju għandna partner sonista proponejna illi għall-ewwel darba fl-istorja is-seduti tal-Qorti Kostituzzjonali, mhux qed ngħidu dwar is-seduta tad-distrett fejn ġindu żewġ ġirien, il-Qorti Kostituzzjonali ġifieri tiġi deċiż jekk liġi jew azzjoni qies skont il-Kostituzzjoni jew le. Aħna nixtiequ proponejna fl-aħħar programm elettorali li dawk jibdew isiru live stream, kulħadd jista' jsegwihom. U kulħadd jista' jidħol jara b'mod viżiv xi jkun qed jingħad l-argumenti u xi ddeċidiet il-qorti u xi jkun qed isir. Dak huwa mod anke kif il-ġustizzja tkun qed tan-nies, in-nies jistgħu jifhmu naraw aħna fuq televiżjoni barranija anke każijiet jinstemgħu u ta' ikollha effett kbir, in-nies għandhom dritt ikunu jafu l-ġustizzja kif taħdem. Jiena niftakar ġifieri ħalajt ġiex każijiet partikolari li jiena kienu laqtuni ħafna l-każ u mhux politika daw. Żgurli mhux politika, avolja kellek il-proċesso, il-maxi proċesso tal-mafja li kienet sa fejn nafjen screened live kostantament. Mani pulite l-istess ukoll. Però kellek l-Amerika kellek il-każ ta' O.J. Simpson li kien qatel il-maratija u l-partner tagħha u mbagħad kien hemm il-każ ta' nafx kif tiftakrux ta' Oscar Pistorius. Da konsegwejtu reliġjozjament. Aħna sfortunatament m'għandniex din il-kultura. Dik m'għandniex. Jiena naħseb li għandna nimxu liha bil-mod. Kemm tkun importanti mhux biss għall-avukati, però għall-istudenti li forsi huma qegħdin fil-kors tal-avukatu biex ikunu avukati, jew għal dawk li qed jitħajru. Ħanilek għalfejn importanti. Bis-sistema Maltija mhux ngħidlek isegwu tagħha. Ħanilek għalfejn importanti. Sfortunatament il-mezzi ta' xandir popolari, Netflix u l-pjata tal-platforms kollha, jagħtu impressjoni tal-sistema tal-ġustizzja kif nafu għadha xejn romantiċizzata hekk ġifieri. Issa dik ma taqbilx mar-realtà. Realtà fil-qorti hija ħafna differenti. U allura jiena naħseb illi l-fatt li jkollok anke mezzi ta' xandir fl-awla li qed ixandru tagħti stampa korretta tal-ġustizzja kif taħdem. Mhuwiex dak li jidher fil-programmi tat-televiżjoni jew xogħol mhijiex hekk. Hemm elementi umani li jiġi kkunsidrati wkoll illi naħseb li n-nies għandhom id-dritt ikunu jafu. Fl-antik kien sa 20 sena ilu kien ikun hemm nies li jiġu jitfaċċaw il-qorti jsegwu il-kawżi. Illuma dik naqset. Imma l-element ta' li s-seduti jisiru fil-pubbliku baqa' hemmhekk, kulħadd jista' jmur, u naħseb illum l-element tal-pubbliku għandu jiġi interpretat fis-sens ukoll tal-medja, aċċess tal-medja, aċċess tal-informazzjoni. Ma nistgħux nibqgħu nippretendu li n-nies bil-forsi borru f'awla personalment imma jistgħu jsegwu mod ieħor. Kell, taf li għaddew kważi nofsija diġà, ħajkollna nieqfu għal ftit momenti ta' riklami nkunu magħkom ftit tal-minuti oħra fejn fost l-oħrajn il-Karel ħa nistaqsih. Xi tkun l-intenzjoni tal-Partit Nazzjonalista jekk jirbaħ il-kawża biex jieħu ġib lura l-400 miljun il-ninsterqu. Kunu magħna ftit tal-minuti oħra. Grazzi ħafna. Eżista l-ispettaturi tal-YouTube channel ta' Net Television, inħeċċiċkom illi taraw Spotlight fuq Net Television, fuq il-kanal Net Television ta' YouTube fejn hemmhekk ukoll tistgħu tagħmlu subscription, subscribe, tafsu l-buttuna wkoll għal post notifications u jekk joġobkom il-kontenut illi jiena u l-qija ta' sħabi ta' Net Television qegħdin nipproduċu, allura wkoll ħallilna like. Grazzi ħafna. Nilqakom, eżist telespettaturi ta' Net Television għattini parti tal-program Spotlight, update zaħin mill-qorti, għadhom għaddejjin, għadhom għetifetqu. Għadhom għetifetqu fuq affarijiet li huma proprju għetija. Ridiku li għetija jidur perżempju m'hemmx rapport tal-pulizija, skużi, hemm rapport ta' inkjesta, hemm rapport ta' investigazzjoni li saret minn maġistrat, ma nafx kemm il-miċċut 78 kaxxa ta' provi,
ġivi iktar ċara minn hekk, jiena naħseb illi il-difiża għandha problema li matriċ illi jibdew jinstemgħu il-provi u jien naħseb il-maġistrat eventwalment ħajkollu jagħti direzzjoni li jibdew jinstemgħu il-provi x'hemm mhux m'hemmx. Jien naħseb in-nies għandhom li tkun jafu il-provi x'hemm mhux m'hemmx. Karil, qabel ma waqfna għal-riklami, tkellim dwar l-importanza tal-life feed mill-qorti kostituzzjonali anke forsi bħala mezz ta' edukazzjoni. U ħatajdi biex ġej. Bħalissa l-Partit Nazzjonalista, il-kap tiegħu Bernard Grech, Adrian D'Alija, inti, Edward De Bono, M-team, sħiħ, u għan volut fil-kawza biex Malta tieħu lura 400 miljun illi nserqu minn fuq dan id-deal. Ġiex domandi. L-ewwel net, kemm fattibli noħduhom dawn l-400 miljun ġala darba Stewart ġewwa l-Amerika ddikjarat il-falliment? Waħda. Tnej, u di mistoqsija li tsir li ħafna fit-triq issa, jisu n-nies f'daqqa waħda bdew jaraw iċ-ċaqliq fil-qorti qed jgħidu alright, mela hemm ċaqliqa. Issa d-domanda li jmissi, imma Trevor, Malta, Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern, dawn l-400 miljun, x'ħaj jagħmel bihom? Allora domanda naturali tiegħi ħanużawhom għall-edukazzjoni wkoll. Qed nibdew minn hemmhekk. Il-kawża li tagħmel il-Partit Nazzjonalista, li tagħmel kap tal-partit Bernard Grech u Adrian D'Alija, hija biex iġġal lill-avukat tal-Istat jagħmel xogħlu. Aħna tasnejlu mbidlet il-liġi saret. Illi l-Avukat Ġenerali huwa l-Prosekutur Ġenerali, ġifieri tal-anniesu l-qorti prosecutionist. U l-Avukat tal-Istat huwa dak li joħsib l-interessi tal-Istat mill-att legali. Huwa wkoll il-konsulent tal-gvern, però mhuwiex l-Avukat tal-gvern biss u daqshekk joħsib lil kulħadd. Infatti meta jkun hemm kwistjoni tivolvi l-President tal-Repubblika, l-Avukat tal-Istat jidher, anke meta jkun hemm il-Parlament, l-Parlament jitlob parir lill-Avukat tal-Istat. Mela l-Avukat tal-Istat joħsib lill-Istat kollu mhux lill-gvern. Aħna il-kawża li tisir hija biex il-qorti tiddikjara li l-avukat tal-Istat biss sentenza li ngħatat mill-qorti tal-appell fil-każ li kien għamel Adrian D'Alija, dik hija biżejjed awtorizzazzjoni, ġifieri permess, biex l-avukat tal-Istat ma jgħodx jistenna li l-gvern jgħidu ibda l-proċedura biex tirkupra l-400 miljun, imma diġà għandek deċiżjoni ta' organu tal-Istat li huwa l-qorti tal-appell li tajlek isma' dak li sar huwa fraudalenti, jekk huwa fraudalenti, il-vittma huwa il-poplu Malti u Għawċi kif rappreżenta naturalment mill-organi differenti tal-Istat, inti bħala avukat tal-Istat li tipproteġi lil kulħadd għandek obbligu tibda l-proċeduri legali biex tirkupra dawk il-flus. Il-gvern qed jgħid le l-avukat tal-Istat jagħmel biss dak li ngħidlu jien skorrett legalment. Naturalment ħajkun l-imħallef li jiddeċiedi fuq dal-punt, l-interess tagħna huwa li l-avukat tal-Istat jaġixxi biex jirkupra il-flus. Issa, kif tirkupra il-flus? Naturalment, għaw għandna sitwazzjoni da' xejn stramba biex ngħid. Anomala kważi. Anomala għaliex għandna flus li evidentement insterqu. Issa, mhux qed ngħidu xi ħadd forsi użhom ftit ħażin, insterqu. Mill-inkjesta jirriżulta li daw il-flus ġew miżappropjati. Ġifieri ser, ġifieri inti ħaġġa ħaġa ma kellek tieħu u daħħalta f'butek minn flok infaq time. Ġifieri għandna dak l-element. Għandna kumpanija illi qiegħda fil-proċess ta' falliment, għandna kumpanija illi naturalment daħlet anke f'inkwiet il-Bank of Valletta. Il-Bank of Valletta għandha problema kbira l-lum il-ġurnata, dana kellu ipoteki fuq 36 miljun, kien hemm jagħmlu tajjeb l-isptarijiet pubbliċi, dik l-ipoteka waqgħet u allura l-flus isellef ma nafx kif ħajrkuprhom. Din l-istess rigward il-garanzija li tal-Ministru Konrad Mizzi hux ħaġa oħra. Le, dik xi ħaġa oħra. Imma fis-sentenza ta' qorti tal-appell jiena ċar illi l-garanzija l-ipoteka li taw Stewart bil-starijiet pubbliċi lill-Bank of Valletta dik waqgħet ukoll għax l-kuntratt kien nul. Allura l-ipoteċi huma nul. Daw jaqgħu wkoll, ġifieri hemm ġa il-Bank of Valletta. Jiena niskanta kif il-Bank of Valletta alla jbierek ma jagħmel l-ebda stqarrija dwar hekk ma jgħidx. Isma jiena ħa nieħu dilazzjoni biex nirkupra dawn il-flus jew inkella kelli di l-possibilità li nagħmel. Ma jgħid assolutament xejn jiena naħseb nappella l-Bank of Valletta jekk jirrispetta lill-shareholders tiegħu. Jgħid se jagħmel biex jirkupra dawn is-36 miljun illi ta' lil Vital Stewart.
ġifiri hemm diffikulta. Issa, naturalment hemm issju oħra. Li naħseb kulħadd trid jifhem ukoll x'inhi. Il-famuża arbitraġġ. Meta l-Gvern Malti beda dal-proċess illi jieħu over l-istarijiet wara sentenza mhux qabel, wara l-ewwel sentenza li ngħatat is-sena li għaddiet fil-kawża li għamel Adrian D'Elia, Stewart għamlu arbitraġġ internazzjonali biex iwaqfu lill-Gvern milli għamel dak il-proċess li jieħu over l-istarijiet. Il-Gvern wieġeb. Issa, il-raġuni, il-bażi legali. Fil-qorti, fil-parlament, kisfin għala minna rebħa kbira. Mhux għamel, bagħmel xejn, bagħmel xejn. Jiena jista' jispjegali xi ħadd li jifhem. Kif? Jekk l-arbitraġġ sar minħabba l-bażi legali li kien hemm fil-kuntratt tal-Vitals u Stewart. U jekk dak il-kuntratt tħassar, kif jista' jkun li għandna arbitraġġ għaddejn u l-gvern qed jgħid li juża dak l-arbitraġġ biex juża l-flus jekk il-bażi legali tiegħu hija xejn. Għadu għaddej dak l-arbitraġġ. Il-lider għadu għaddej, il-gvern jgħid li marbut bis-sigriet, jiena ma nifhimx kif tista' tkun marbut bis-sigriet. Fuq arbitraġġ. Fuq arbitraġġ bħal dan, speċjalment li huma fondi pubbliċi u l-gvern għandu responsabilità jinforma lill-pubbliku, jiena naħseb li għandu obbligu l-gvern jgħid illi x'qed jiġri ma jiġrix. Waħda mill-proposti infatti li aħna nagħmlu bħala partit hija li fejn ikun hemm kuntratti pubbliċi, speċjalment dawn li huma jinvolvu proprjetà pubblika, jinvolvu investimenti minn flus il-poplu, il-kuntratti għandhom ikunu pubbliċi mill-bidu sal-aħħar, mhux joqogħdu bil-ħabi jew b'ħafna segretezza li jew redactions issa xi dokumenta CIA għax niftakar dak il-kuntratt. Allura hemm daw il-flus jiġu rkuprati. Naturalment, il-pajjiż għandu ċertu bżonnijiet, pereżempju knaraw fil-qasam tas-saħħa, Adrian D'Elia jispjega ripetutament ta' spiss l-investimenti li għandna bżonn nagħmlu fil-qasam tas-saħħa huwa ovvju lilhom għandna sptar li bil-popolazzjoni kif kibret mhux qed tilaħħaq mal-bżonnijiet tal-pazjenti Maltin u Awċin, huwa ovvju li għandna ċertu areas bħal saħħa mentali li għandna bżonn investimenti kbar, huwa ovvju li għawdex għandna bżonn jinbena sptar ġenerali ġdid, issa l-gvern qed jitlaħħa jibnih. Iba skużi, aħna l-flus ġaħal snin biex jinbena dan l-isptar u ma nbena xejn, allura mhux ovvju li tittixxi wara flus biex ikollok il-flus li tagħmel dal-investiment li tant għandna bżonn, ibqa' ċejt li 400 miljun Lewanet hemm il-prezz ħallas tagħna, aħna dikha opportunità mitlufa. Dawk il-flus ħriġniehom maħadna xejn. Jiġifieri aħna ġa qegħdin f'deficit ta' investiment hemm. U qed titlef ekku, titlef il-valur tal-investiment għandek l-opportunity cost li tlift talli dawk l-influss ma' investejthomx meta kellek bżonn tinvesti. U imbagħad hemm waqsma oħra, pereżempju, intilfet il-kultura li kien imexxilu jibni gvern nazzjonalista li jibni skola ġdida kull sena. Jiena nagħti eżempju bl-iskola tal-Imsida. Din l-iskola tal-Imsida hija tiġi suppost mibnija ma nafx kemm il-sena issa. Il-Ministru kien qal li ħajinawgura f'April li għada. Għada, sallum jena mort nara f'tittalji milu, għada mhix lesta u m'hemmx data meta ħadd iġi inawgura. U nixtieq ngħaddi kumment hawnhekk. Sellimit is-settur tas-saħħa. U ftit ġimgħa ilu ġew itjen ġew itjen Qabela. Il-Ministru tas-Saħħa tkellem dwar il-bżonn illi jiżdidu s-sodot u li jinbena solari ġodda u xek. Ġil konkrit tajjeb issa ta' mater dej. Il-realtà. Għax jiena daw la fajma nifhimhomx kelli. Daw huma stejjer li jiġu vvintati biex jiġustifikaw il-ħażin li jkun qed isir. Rajnija f'diversi affarijiet, jitfawa hekk u mbagħad jisu ma jkunx hemm eżitu għalija. Meta tara hekk tirrealizza li dikha tkun intenzjonata biex tqarraq dak li jkun u tagħti narrattiva. Għal-periodu ta' żmien. Għal-periodu ta' żmien, imma mbagħad tintesa u jisu ma jsir xejn minnha. U din hija u l-ħażin illi n-nies ibellawhom ċertu affarijiet li minnhom kienu qed jgħidu li huma ħżiena jew jidhirhom li għandhom xi prova li hija ħażina. Mbagħad ma jirriżulta xejn u toħolaq din il-problema. Ara f'dal-każ mhux qed jgħidu hekk issa, f'dal-każ għandna sitwazzjoni fejn għandna maġistrat li għamlet investigazzjoni ta' 4 snin u nofs. Ipproduċiet l-evidenza kollha fit 170 kaxxa u f'rapport ta' iktar minn 1200 paġna. U issa qed jgħidu m'hemmx il-provi. Jekk huma daqshekk konvinti li m'hemmx il-provi, hemm il-kawżi ħallhom jibdew jinstemgħu, jibdew jitlgħu x-xhieda u mhux jagħmlu li qed jagħmlu bħalissa li jippruvaw iwaqfu il-proċess tal-ġustizzja. Ħana minlek mistoqsija diretta. Naqraw dak kollu. U naqraw din il-famuża mir-rapport ukoll joħroġ tal-inkjesta 10%. Irid jibda jitħallas commission ta' 10%, kważi fuq kull servizz. Meta jien inzertajt illi fuq il-kantin tal-isptar t'Għawdex dak il-persuna li kien forsi kien involut qabel joħnaqra ħdejja Għawdex u kien kellimni.
Però dak il-żmien meta kellimni ma kontx naf dak li naf illum. U issa tara 10% fuq il-kantin, 10% fuq dak is-servizz, 10% fuq dak il-. Karel, dak mhux metodu mafjuż. Iva, u l-ikbar inkwiet tiegħi illi di kienet premeditata minn qabel. Iġifieri li dawa għamlu pjan kif ħajrbu l-elezzjoni u kellhom pjan eżatt fil-2013 u kellhom pjan eżatt li ma' proġetti ser jivvintaw li ħajamlu u li minnu ħajqalgħu il-flus. Iġifieri tisma' x'tisma' dell-elektrogas hemm l-istess suspetti. F'data l-isptarijiet hemm l-istess il-wind farms tal-Montenegro hemm l-istess. Jiġifieri hemm diversi proġetti li jinħolqu proprju biex xi ħadd idaħħal il-flus il-flus fil-but. Naturalment di tal-isptarijiet kienet l-ikbar waħda. U l-iktar waħda perikoluża għax għawet nitkellmu fuq is-saħħa pubblika. Jiġifieri daw laqas biss tajt li ġitom f'xi forma ta' mistħija li jgħidu isma' jekk għandna nagħmlu flus żgur ma nagħmluhomx mis-saħħa almenu ħallu dik bħala xi ħaġa anke f'din. Ġifir, anka f'di. U din l-istampa li tipprova titpinġa li jisu għamil xi rivoluzzjoni fil-qasam ta' saħħa. Jiena immur l-isptar bħal ma jmur kulħadd, immur nara nies u tinduna li hemm il-problemi kbar. Inkellem it-tobba, inkellem in-nurses u kollha jgħidulek li hemm problemi kbar. L-isptar ma jlaħħax, affarijiet disponibbli ma jkunx hemm, dejjem f'sitwazzjoni ta' kriżi, nies fejn is-sottu kienu jkunu fil-mamar tas-sodda u fil-wards kif suppost, issa għandna anke kuraturi jintużaw bħala makeshift ward, spazji li s-soltu ma mhux suppost jintużaw għalhekk, jiġifieri naħseb li n-nies kienu draw ċertu kwalità anke fil-qasam ta' saħħa li dika intilfet u jekk ma jsirx l-investiment fil-ħin ħadd kompli tiddeteriora. Temmen li bl-aġla lill-Partit mhux il-Partit Laburista. Bl-aġla li dawn in-nies li ħakmu l-Partit Laburista u illi forsi l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista ħalliet illi dawn in-nies jaħkmuha din l-organizzazzjoni kriminali illi qatt ma kienet l-intenzjoni tagħhom li jsaħħu l-ekonomija, qatt ma kienet l-intenzjoni tagħhom li jkollna Malta ħjar. Qatt ma kellhom intenzjoni tajbin. L-unika intenzjoni kienet kif iħarsu l-interessi tagħhom u l-bwiet tagħhom. M'għandix dubju, l-sfortuna hi illi il-partiti t-tnejli huma organizzati b'ċertu mod. Li suppost meta jiġi xi ħaġa ħażina, it-tnejn jirreġixxu internament. Issa, il-Partit Nazzjonalista għandu kważi kultura tagħek, ġifieri hawnhekk kulħadd iħeġġek se ġej iktar xi ħaġa ħażina tkellem. Il-Partit Laburista din l-ħaġa tilifa. M'għandux sistema kif meta jara xi ħaġa ħażina, speċjalment meta jkun fil-gvern. In-nies fiħdanu jitkellmu u jwaqfu l-affarijiet ħassin għam jisiru. Għandhom dil-omerta ingrained fis-sistema tagħhom illi twassalhom biex meta jara kelma mafjuża. Iva, omerta kelma mafjuża, ġifieri ma kulħadd jaf x'itfisser li inti tara l-ħażin u toqgħod kwiet. Li inti tara ħażin ma tipprovax tiqaflu, jew tara ħażin ma tipprovax tiġġieldlu, anzi inti marbut kodiċi ta' silenzju li titosservah u li tipproteġi li ħadd ieħor bih dik hija l-omerta li inti ir-regola tiegħek hi tara x'tisma' ma titkellimx u tkompli magħha. Il-Partit Laburista għandu dil-problema li jaf eżatti x'qed isir ħażin u ilu jaf li jsir ħażin u minn flok ikollu nies fiħdanu li jgħidu dan ħażin ħa nipprova nirranġaħ ikollu nies fiħdanu li jwissu ħadd jorana fit-telex titkellem. Jiena għandi x-xorti li nkun il-Parlament u aħna nintraġixxu bejnietna deputati tal-Partit Nazzjonista, però nitkellmu wkoll mal-kollegi tagħna tan-naħa l-oħra u d-diskursati magħhom ma jkunux ġifieri ta' konfront politiku, nixbdu l-attenzjoni ta' xulxin, u aħna nħedġuhom, jiena ġieli kelli deputati tal-Partit Laburista tkellem magħhom. Ejdhom, minti jixxaqlek hekk, inti jien naf li inti m'intix ta' dawn l-affarijiet, ma inti jixxaqlek tiġi assoċjat ma' dawn l-affarijiet, hemm minnhom illi jistgħu jibdew baxxu rashom, jgħidulek ma jiex nista' nagħmel. Jiena dejjem ngħidilhom ma stasar. Jiena mhux qed ngħidlek aqla gwerra barra jew fil-Parlament għamel diskors u jgħid ma nafx. Imma almenu ipprova fil-laqat li jkollkom żgur hemm l-opportunità li tqum u tgħid isma' dali qed isir ħażin ejja nirranġaw is-sitwazzjoni qabel ikun tard biss jew li tgħidu isma' l-imġiba ta' xi ħadd mhijiex aċċettabbli issa jkun min ikun. Sa jekk ikunx il-Prim Ministru jew ikunx deputat jew kandidat għandek tagħmilha. Għaliex inti parti minn grupp li suppost tagħmlu l-ħaġa t-tajba. U jien naħseb li hemm dilbiża fost id-deputati tal-Partit Laburista. Speċjalment il-backbenchers ngħid jiena, għax il-backbenchers għandhom rwol partikolari ħafna meta jkun fil-gvern. Il-backbenchers joffru appoġġ lill-gvern
imma huma watchdog għall-gvern ukoll, suppost qegħdin għassa tal-gvern ukoll, mhux qegħdin hemm biex jgħattu lill-gvern, suppost jagħmlu dak il-mod ukoll. Meta tkun backbencher u xorta tieħu l-pożizzjonijiet minn. U dik hija falliment, dik hija falliment tas-sistema tagħna. Jiena favur li deputati li ma jkunux ministri, ma jkollhom l-ebda kariga oħra u li jkunu full time, jkollhom forsi l-opportunità li jagħmlu xogħol part time biex iżhom anke l-professjoni għaddejja, però inti għandek tkun iffukat primarjament fuq ix-xogħol parlamentari tiegħek u li żomm l-gvern responsabbli minn dak li jkun qed isir. Miżewx naħat ġifieri fil-waqt li huwa tajjeb l-oppożizzjoni tagħmel xogħla, però jekk ikun hemm anke deputati tal-gvern jiġbdu l-attenzjoni tal-gvern. Ara kemm jista' jkollna iktar serjetà fl-affarijiet kif isiru. Il ma nafx kemm fadlilna ħin biex qalti minn il-programm, però naf li hemm xi findings fl-inkjesta li rrid niddiskuti miegħek, però wkoll hemm elementi ieħor rigward il-Maġistrata Gabriella Vella. Li ma nafx jekk segwejt il-website tal-Partit Laburista tal-One News. Qed jgħidu l-inkjesta Vella issa. Però dikila hemm dak it-titlu jew dawk it-titli għax hemm erba' titli li huma fuq inkjesta Vella. Il-lejla naħseb nagħlqu 36 siegħa. Jien rabja għaliex l-ewwel net kien hawn Jason Azzopardi ftit ġemgħat ilu li tkellem dwar kif l-ġudikatura m'hemmx press office li tista' tappoġġja dawn it-tip ta' affarijiet li jkunu qegħdin jiġru fil-media u tipprova ħanajdu hekk tgħin il-maġistrati li jridu joqogħdu bi kwietom, il-maġistrati u l-imħarfin. Inti bħala avukat però kemm tweġġak meta tara dawn l-attakki fuq il-ġudikatura? Ara, jiena dirt quddiem kull maġistrat u naħseb kull imħallef li għandna. U għalkemm hemm forsi affarijiet fl-istorja ta' kif inħatru hekk illi wieħed ikollu dubju dwar il-proċessi. Però rrid ngħid illi għandi fiduċa f'kollha kemm huma. Jiena nemmen ħafna illi wens li inti tiġi maħtur imħallef jew maġistrat, inti tibdlek il-pożizzjoni u anke ċertu affarijiet li forsi ċertu għad it-tunnijiet li jkollok qabel inti tinqata' minn magħhom u terfa' responsabilità u tagħmel li għandek tagħmel. Issa jista' jkun hemm uħud li jiżbalja f'ċertu affarijiet u ma nara xejn ħażin illi wieħed jiġbed l-attenzjoni għal ċertu affarijiet. Però naħseb li hemm linja li m'għandha qatt tinqabeż ir-rispett li hu dovut lill-maġistrat u l-imħalfin tagħna kemm individwalment u kemm mod kollettiv dak m'għandu jonqos qatt u taħt l-ebda ċirkostanzi f'kampanji elettorali u mhux għax jiena nemmen ħafna illi l-Prim Ministru l-għadha tal-kampanja elettorali se jkollu problema kbira. Qed dan qabad ħoġġiġa xewwex in-nies kontra l-maġistratura, kontra l-imħalfin, u dikha mhux faċli titfija, speċjalment ikun ġejja minn fuq qed. U allura jiena jiddispjaċini ħafna li wasalna f'din is-sitwazzjoni fejn għandek il-Prim Ministru u l-Ministru tal-Ġustizzja jagħmlu insinwazzjonijiet fuq il-Maġistrat u jakkużawha li din għamlet konklużjoni tal-inkjesta biex taħbad mal-ftuħ tan-nomini tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew assolutament m'għandux ikun hekk u dan huwa kliem illi huwa perikolos ħafna. Taħseb li huwa kliem li f'dan il-każ qed jiżola lil din il-Maġistrat? Iva, m'għandix dubju u jpoġġiha f'periklu. Aħna l-maġistrati tagħna jgħixu fil-komunitajiet parku jgħixu aħna ġifi li r-ritratt tal-maġistrat ġi illum rajt l-aħbarijiet ta' Super One ripetutament ġibu r-ritratt tagħha u jġibuh mhux biex jgħidu kemm hi rajt jgħidu qed jakkużawha inti għamiltek li l-Partit Laburista u l-Gvern Laburista u dik hija r-responsabbli. Naħseb illi hemmhekk hemm ħafna talimiet xi ttieħdu u naħseb li l-eżempju jtiġi minn fuq net. Jiena u insegwejnija l-istorja. Jien niftakar l-SDM li kienet ukoll organizzat vjaġġ lejn Saqallija. Konna klieta li morna partikolari u kienu ħaduna kapaċi fix-xena fejn fil-post fejn kien inqatel Falcone u kienu ħaduna fil-rati tal-ġustizzja, rati tal-ġustizzja binja minn Mussolini sa fejna fin dak l-istil tal-arkitettura. Però binja partikolari, konna morna. U xi ħaġa niftakar kienet Falcone qatlu ħax iżolawh. U jiena naħseb illi din mhux se titħalla tiġri, illum aħseb għandna grupp ta' maġistrati u mħalfin li huma pjuttost maqudin bejniethom li hija pożittiva ħafna.
jina ninkoraġġixxi illi il-maġistratura u l-imħalfin li għandhom assoċjazzjoni illi jitkellmu b'mod kollettiv, naħseb dina hija nieqsa ħeġġiġhom jitkellmu. Huwa tajjeb li f'ċertu affarijiet jagħmlu ċertu azzjonijiet anke biex itejbu l-kundizzjonijiet tagħhom, però rridu wkoll naraw l-imħalfin u l-maġistrati tagħna li fejn hu ovvju illi hemm bżonn illi jitkellmu biex jiddefendu r-rwol tagħhom kostituzzjonali, da mhux rwol li qabdu vvintaw huma, da r-rwol li tagħtihom il-kostituzzjoni ta' pajjiżna, għandhom pożizzjoni ta' responsabilità kbira. Rridu wkoll jħarsu u aħna rridu nagħmlu s-sem tagħna. Aħna rridu nispiraw fiduċja fil-maġistrati u fil-imħalfin. Jien bħala parti mill-leġislatur, aħna għandna proċess li nagħmlu, nagħmlu l-liġijiet, però l-liġijiet ma nagħmlux aħna mbagħad niddeċidu aħna kif jiġu interpretati, dak finalment jiddeċidu l-imħalfin u l-maġistrati ta' pajjiżna l-aħħar sej hija tagħhom mhijiex tal-Parlament u dak irid jiġi rispettat. Aħna għandna l-Prim Ministru qed jipprova jalludi kważi. Illi jisu għanna elezzjoni u bl-elezzjoni nallu nlaw inħassu dal qed jiġri, mhux se tiġri, jiena darba minnhom kont il-Parlament, qedtilhom xi wieħed, qedtilhom fit-8 ta' ġunju ħan nivvotaw, fit-9 ta' ġunju ħajkollna r-riżultat, però fl-10 ta' ġunju il-problemi li għaw illum ħajja jerġgħu jsibu ruħhom għawix kom, jiġifieri dam intużaw darbu minn xej, il-proċess il-qorti li beda l-bieraħ kompla llum u ħajkompli fil-ġranet li ġejjin ħajjibqa' dej għal numru ta' snin issa, jiġifieri ma jistgħux iħarbu minnha u naħseb din hija din l-idea li l-Prim Ministru qed jipprova jbella lil kulħadd qisu bil-vot. Daw l-affajiet ħajtwaqfu, daw l-affajiet mhux se jitwaqfu għax il-proċess tal-ġustizzja issa beda u ħajjieħu l-kors naturali tiegħu. Naħseb fadlilna l-aħħar tliet minuti Karel. L-aħħar tliet minuti. Spotlight is-soltu nħarsu lejn il-ħajja tal-guest li konna qudiemna forsi analiżi politika. Jiena li inta dik żgħir, ġifieri mhux se noqgħod nanalizzalek ħajtek. Naħseb dawla ħar żewġ minuti l-appell finali. Ara, jiena nappella lin-nies. Illi jsegwu dak li qed jiġri. U jsegwu dak li qed jiġri biex jifhmu il-pajjiż x'iġralu. U jekk wieħed jifhem il-pajjiż minn xi xadda u x'iġralu, ikun f'pożizzjoni li jieħu deċiżjonijiet dwar anke il-vot tiegħu b'mod responsabbli għall-aħħar. Jiena ngħid, nkun qed nispjega xi ħadd dalgħodu li deħlin fil-fażi. Fejn mhux jien deputat tal-Partit Nazzjonista jew inti preżentatur fuq net-television, imma fil-qorti. L-Avukat Ġenerali permezz tal-prosekuturi u l-Pulizija se jkunu qed jispjegaw xi provi sabet l-inkjesta. U jien nappella lin-nies mhux isimgħu lili, jisimgħu x'ikun għaddej fil-qorti. Hemmhekk ser tingħat il-verità, hemmhekk ser toħorġu joħorġu il-provi kollha. U rrid ngħid illi l-provi li hemm fl-inkjesta huma provi li ma jista' jmerihom ħadd. Pereżempju, għanna sitwazzjoni fejn Joseph Muscat ammetta pubblikament u hemm il-prova anke fid-dokumenti tal-qorti illi hu rċieva flus mingħand kumpanija li qabel kien jisimha VGH Europe li marbuta mat-tbeħ ta' tl-isptarijiet. Jiġifieri da huma fatti. Issa jiena nappella nies isegwu direttament huma xejn ikun qed jiġri mill-qorti. Partikolarment il min m'għandux partit isegwi se jingħad il-qorti u jagħmel il-ġudizzju tiegħu. Il-ġudizzju naħseb ħajkun ċar ħafna x'ħaj jirriżulta. Karel. Grazie ħafna. Grazie lilek. Good to catch up, xkun nilna ma nitkellmu jew wieħed. Jien nirringrazzja lilkom telespettaturi ta' Net Television mhuwiex programm illum programm live, però nfakkarkom illi l-ġimgħa d-dieħla Spotlight ħajġa' jkun magħkom u għandna mistiedna speċjali ħafna biex nagħlqu s-serje ta' din il-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Sa dan it-tant jien nawguralkom lejl mill-aqwa. Grazzi ħafna.